Tnediet kampanja ta' middwana midwana ta' Malta u l-autorita ta' taxxa dwar is sigaretti tal kontrabandu u r-riskju li għaddi minnum kull min pejjipom. Matul l jum u il-parlament u jħedsa josserva t-teknoloġija avvanzata li għed tintuża minn uffiċjali lokali fostom birraġi UV, infrared u lenti speċjali kif ukoll il-klib ta' dwana. Ġispiegat anki t-tip ta' tahriċ li rudi għaddu minnum biex ikunu jistaw jinterċettaw oġġetti illegali fostom sigaretti tal-kontrabandu. Ġi diskuss l -diskus li sigaretti tal kuntrabandu jamlu fuq saħħa mhux li għax dawn jinħadmu f'ambjent mill-iktar tossiku mim li insetti u espożizzjoni għal ċerti kimiċi. L-uffiċjali spjegaw li hemm ħames modi kif wieħed jara f'pakkett sigaretti tal-kontrabandu minn wieħed normali, inklusi jekk xi kollu x'avviż tas-saħħa bil-Malti u bl-Ingliż, bolta sisa u numru identifikazzjoni uniku. Biex tkompli tikkombatt il-beħ ta' sigaretti tal-kontrabandu id-dwana żiedet il-multi għal 25.000 euro u possibilta ta' ħabsa għal min jinstabħati li jimmanufatturhom, jimpurtuhom jew ibihom. Il-Komissarju ta' tasċa Jozef Karwana għalli bħalissa d-dwana u l-autorita ta' taxxa għaddejn min aktar immodernizzar modernizzar biex t il-ħidma favurissa xo s-sigurta tal-poplu malti. Għaddejjien ma' modernizzazjoni s kem ta' tasċa u ta' d-dwana u għedni kelmu fuq investiment pla preċedent fuq sistemi kolla li l-om fuq 20 sena, nitkelmu fuq anka l-proċessi ta' għana ta' d-dwana biex jikunu aktar effettivi nkunu u biex jikonna standards ta' l-għola level. Rapporti anki b'mod unanimu jistgħu jsiru fuq in-numru 2378 38 88.